Il-Membru tal-Parlament Ewropew David Casa beda jikkummenta b'mod li jipprova jitfa' dubju dwar in-nomina ta' Helena Dalli għall-Kummissarju Ewropew responsabbli għall-ugwaljanza. Dan bi sfida diretta lejn il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia li għamilha ċara li fuq kwistjoni bħal din irid jidher differenti minn kif kien il-Partit Nazzjonalista fi żmien Simon Busuttil. Iżda Casa komdu iktar bl-istil tal-ex Kap Simon Busuttil, fl-aħħar sigħat fuq Facebook donnu beda jpoġġi l-kundizzjoni fuq x'għandha tagħmel Helena Dalli. Id-dikjarazzjoni ta' Casa saret fl-istess ħin li n-nomina ta' Helena Dalli bad tiġbed l-appoġġ minn barra l-pajjiż. Julie Ward, membru tal-Parlament Ewropew Ingliż magħrufa l-ħidma tagħha favur l-ugwaljanza, laqgħet b'entużjażmu n-nomina ta' Helena Dalli bħala Kummissarju Ewropew għall-Ugwaljanza. Meta kienet f'pajjiżna fl-aħħar jiem għal konferenza organizzata mill-Partit Soċjalista Ewropew u l-Partit Laburista, Ward fisret kif tinsab entużjasta ħafna għal din in-nomina, għax qalet li b'Helena Dalli se jkollna lil xi ħadd ta' statura li jaħdem fuq livell Ewropew fuq suġġett daqstant importanti. Saħqet li bħala Ministru tal-Gvern Malti għamlet numru ta' bidliet progressivi f'Malta u għandna nħarsu lejn Malta bħala mexxejja f'numru ta' oqsma fosthom id-drittijiet tal-persuni LGBTIQ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.